Is-Sibt 25 ta' Awwissu ser tkun il-ġurnata fejn il-poplu Malti Wawċi jagħti l-aħħar tislima lill-eks Prim Ministru Dom Mintoff permezz ta' funeral statali. Ġurnata li bla dubju ser tibqa' markata fil-kalendarju storiku ta' pajjiżna. Il-funeral statali ser isir b'quddieża preżenti kadavere fil-konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta fl-10:30 ta' filgħodu. Il-quddieża ser tkun immexxija mill-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Paolo Cremona. Dom Mintoff ser ikun esposta l-qima pubblika fil-Palazz tal-President il-Belt Valletta il-ġimgħa filgħodu mid-9 ta' filgħodu sas-6 ta' wara nofsinhar u mill-4 ta' wara nofsinhar sas-7 ta' filgħaxija. Is-Sibt filgħodu tkompli l-qima pubblika mis-7:30 sad-9:30 ta' filgħodu. Il-Gvern iddikjara wkoll li l-ġimgħa 24 ta' Awwissu mis-Sibt 25 ta' Awwissu huma ġranet ta' luttu nazzjonali. Ġranet li jkunu uffiċjalment immarkati b'attivitajiet ta' tifkira li jiġu osservati flimkien mal-maġġoranza tal-poplu.